se jibqa' mfakkar għall-altruiżmu u l-ġenwinità tiegħu. Dan kien il-kliem li stqarrew bosta persuni li tkellimna magħhom tul il-jum tas-Sibt wara li ħarġet l-aħbar tal-mewt tal-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici. Meta tkellmet ma' Net News id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici fakret fil-memorji sbieħ tat-tiju tagħha. Anke l-Karm kellu għal qalbu ħafna in-neputijiet tiegħu. Konna jiena dejjem niftakar l-Anke l-Karm li niltaqgħu kull nhar ta' Ħadd tant in-nannu u n-nanna u kien dejjem jara kif jaqbad magħna għaliex fil-waqt li ħafna nies jaħsbu li kien persuna riservata ħafna u fil-fatt hekk kien, imma mbagħad kellu dak li ngħidulu sense of humor tajjeb ħafna u kien jara kif jagħmel biex joqgħod jinbixna. Hekk niftakru bħala neputija meta kont żgħira jiena wkoll kelli l-privileġġ illi jkun ukoll il-parrinu tiegħi tal-mammudija u allura kellek dik relazzjoni speċjali. Sa jumejn ilu biss stess jisaqsik kif inti sejra fuq ix-xogħol, kif inti sejra fil-familja tiegħek, kif anka jiena bħala wkoll deputat dejjem jisaqsinu jgħid li qed jinkwetawk xejn ġewwa l-Parlament u allura dawk huma żgur memorji ta' tiju illi ħafna ħsieb ukoll lin-neputijiet tiegħu. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Carm Mifsud Bonnici għalina li l-eks Prim Ministru kien bniedem ta' erf kbir u b'qalb tad-debb. Jien niftakru bħala bniedem ta' intelligenza kbira, bniedem li kien jaf ħafna il-liġi, bniedem affabbli, bniedem li kien ukoll ċajtir. Ovvjament kien għallim tiegħi, kien bniedem li minn għandu tallimt ħafna, kien bniedem ta' paċenzja kbira u bniedem li jagħmel ħafna ġid u ħafna atti ta' karità. Apparti li għamel ħafna xogħol b'xejn lin-nies, imma wkoll ħareġ il-flus minn butu wkoll għal min ma kellux. Ma' Net News tkellmet ukoll il-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca li ħadmet mill-qrib mal-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici fi żmien meta hu kien mexxej Laburista. Persuna li ma tikkorrompiha b'xejn uncorruptible b'imħabba kbira għal ħaddiem u għal kull min hu batut. Dr. Mifsud Bonnici ħalla legat kbir. Forsi din għadha qasint qalet, imma l-aħħar liġi tal-impjegu industrijali kien Dr. Mifsud Bonnici ta' kontribut enormi. Kien ressaq madwar 86 emenda, ma kienx fil-Parlament, imma kien ressaqhom fisem il-Workers Union dak iż-żmien u niftakar lil Dr. Gonzi li kien Ministru tal-Politika Soċjali aċċetta 82 emenda dak iż-żmien. U għal daqstant jiena naħseb li din huwa l-aħħar legat qawwi ta' Dr. Mifsud Bonnici. Min-naħa tiegħu l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi saħaq li Carmenu Mifsud Bonnici dejjem żamm il-lealtà tiegħu lejn il-valuri li kien iħaddan. L-avukat Mifsud Bonnici niftakru bħala avukat serju dedikat lejn il-qasam industrijali u l-liġijiet ta' pajjiżna fejn jidħlu l-ħaddiema, avukat tal-Workers Union. U avukat li hemm ħafna stejjer il-qorti li kienu juru li qalbu tajba ħafna mal-klijenti, speċjalment dawk li kienu batuti. Il-ħidma tiegħu bħala avukat però fil-ħidma politika kien perjodu ta' żmien ta' kontroversja kbira fil-pajjiż u kien Prim Ministru ta' pajjiżna għal 3 snin u kulħadd jiftakar li dawk it-3 snin kienu 3 snin diffiċli ħafna għall pajjiż. Jiqbal fatt però li kien persuna li wieħed jista' jiddeskrivih bħala dedikat għal valuri li hu kien jemmen fihom. Kien lesti li jagħmel minn kollox biex dawk il-valuri jgħixhom. L-eżempju tipiku tiegħu kien li hu kien kontra sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u anki wara li l-referendum sar il-Partit Laburista biddel il-pożizzjoni tiegħu l-avukat Mifsud Bonnici baqa' konsistenti sal-aħħar ġurnata ta' ħajtu jagħmel l-argument li kien qed isostnih mill-bidunet. Jikkummenta wkoll l-eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg. Niftakru bħala Prim Ministru għax jiena kont attiv fil-politika u hemmhekk ma konna naqblu assolutament xejn. Però niftakru wkoll bħala student tiegħu kien jallimna hawnhekk u kien letteralment taqtaw tikol minnu. Ġifieri kien jitħallas bis-soldi għaw xu qatt m'għamel għall-flus. Niftakar darba biex nruħ l-apprezzament xtrajnu l-rigala xu kien joħodna ikla b'xejn l-istudenti kollha qabel l-eżami. U meta morna bil-rigal għand il-familja tiegħu, oħtu qaltilna dan għal xejn ta' xtrajtuh
u ritna munżel ta' rigali ta' snin ta' qabel li ju laqqas biss jiftaħ xu qed ngħidlek għal-ġid materjali ma kienx jagħmel, imma kien jħobb l-istudenti u l-studenti kienu jħobbuh. Imbagħad fil-politika naturalment kien differenti, fil-politika wieħed qiegħed naħa ieħor qiegħed oħra u għamel dak li ħaseb li huwa tajjeb għall-pajjiż u xek, anke jekk ma taqbilx miegħu u hemmhekk tibqa' tagħmilha. Minnaħat tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem il-memorja tal-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici u fissru bħala bniedem li ħadem determinazzjoni għall-ideal li jemmen fih fil-waqt li wassal il-kondonjanzi lill-familja tiegħu u fi stqarrija l-Partit Laburista qal li Mifsud Bonnici jibqa' mfakkar għall-ideal soċjalist demokratiku li ħadnu b'konvinzjoni. Il-funeral ta' Carmenu Mifsud Bonnici se jsir nhar it-tnejn li ġej. Għalkemm l-istat offra li jsir funeral statali, il-familja informat lill Prim Ministru li x-xewqa ta' Carmenu Mifsud Bonnici kienet li ma jsirx dan it-tip ta' funeral wara mewtu, xewqa li se tkun rispettata. Il-funeral se jkun qed jitwassal live fuq Net Television fis-7:30 ta' wara nofsinhar.